Nar il-ġimgħa 29 ta' Lulju, l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia talaq sena mill-pubblikazzjoni tagħha. Rapport ta' 430 paġna li minnu riżulta fost l-oħrajn li l-Istat għandu jerfa' r-responsabilità għal dan il-qtil makabru ta' bint, oħt, ta' 3 tfal u ġurnalista. Wara sena l-fatti juru li l-Prim Ministru Robert Abela għamel ftit wisq biex jindirizza ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu minn din l-inkjesta. Fir-rapport tal-inkjesta pubblika li kienet ħadrittu li kien hemm bżonn immexxija mill-imħallef Michael Mallija, l-ex Prim Imħallef Joseph Said Pulicino u mill-imħallef Abigail Lofaro, jintqal b'mod ċar illi l-Istat maħax passi biex jevita l-qtil tal-ġurnalista li ġiet assassinata permezz ta' bomba mal-karozza li kienet qed issuq qtil li seħħ fil-bidnija f'Ottubru tal-2017. L-inkjesta sabet ukoll li dan kollu seħħ wara illi l-Istat falla milli jirrikonoxxi r-riski veri illi kien hemm fuq ħajjita. Ta' fil-waqt li r-rapport jgħid li l-Pulizija kellhom obbligu jagħtu l-protezzjoni li ma natax u li l-Istat kellu jħares ħajjet Daphne Caruana Galizia. Sena wara madankollu għatem diversi rakkomandazzjonijiet li Robert Abela għadu qed jinjora fosthom it-tisħiħ tal-liġi tal-whistleblower, l-protezzjoni effettiva tal-ġurnalisti li jkunu jinsabu fil-periklu minħabba xogħlijiet ġurnalistiċi tagħhom, kif ukoll fost oħrajn li l-mentalità tax-xejn mhu xejn tiġi eradikata. Ir-riżultat tal-inkjesta pubblika li ilu s-sena quddiem il-Gvern jelenka numru ta' miżuri u rakkomandazzjonijiet li l-Gvern għandu jindirizza. Madankollu sena wara, il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma qalx min se jerfa' r-responsabilità ta' dak illi seħħ jew kif il-Gvern se jieħu azzjoni biex qatt ma nerġgħu naraw assassinju bħal dan f'pajjiżna.